Kienu 800 persuna li l-ħadd filgħodu parteċipaw fit-tieni edizzjoni ta' 10 km l-Istrina Palace Run fejn din is-sena għaqdet il-Palazz ta' Sant'Anton mal-Palazz Presidenzjali tal-Belt Valletta. Din il-ġirja li saret b'risq di Malta Community Chest Fund rat il-parteċipazzjoni minn tfal sa' anzjani, kemm atleti kif ukoll persuni li jħobbu l-ġiri bħala passjoni, bl-ewwel persuni il-estu l-ġirja ta' 10 km f'ħin ta' ftit aktar minn nofsija. Fit-tmiem il-ġirja kull parteċipant ingħata midalja waqt li l-ewwel tlieta li klassifikaw f'kull kategorija kienu ppreżentati bixbija tal-Palazz Presidenzjali tal-Belt Valletta mogħtija mill-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono. F'diskors li waslet quddiem dawk preżenti, il-President irringrazzjahom tal-parteċipazzjoni tagħhom dan fil-waqt li fakret kif id-donazzjoni marbuta ma' din il-ġirja se tkun qed tgħin lil tant pazjenti u l-familji tagħhom li jirrikorru għall-għajnuna għand il-Malta Community Chest Fund. Miriam Spiteri De Bono aċċennat li l-bżonnijiet ikomplu jikbru sena wara l-oħra u spjegat kif l-assistenza tal-Malta Community Chest Fund tmur lil minn għajnuna finanzjarja għaliex toffri appoġġ soċjali u psikoloġiku lil tant nies li jkunu affettwati mal-aħbar li persuna tkun qed bagħti minn marda jew kundizzjoni medika. The 10 km l-Istrina Palace Run li bdiet fl-2025 fuq idea tal-Maġġur Richard Vassallo kienet organizzata minn Joe Mikallef u t-tim tal-Malta Marathon bl-assistenza ta' diversi volontira.